Mela. Banju lest, il-kukeradu nkallat, hemm ġew. Mela, x'jimis issa. Hawnhekk issa nitla' fil-kamra ta' Tony nneħħilu iż-żarbun u ntella fuq il-bed biex ixxemmex u nisprejja bl-air freshener din nota minn għand Victoria, nannu tinsix il-ħasil tal-ħwejjeġ. Ukoll mela le żgur it-tmien ordni u di x'inhi din ma nistax narafa xi ħaġa kuluri dina kaligrafija ta' Marija ma nistax narafa alla volja mpittra. Hello. Min? Martes? Martes, il-papa. Kif insabiħa, Kollu sew. Għawnek, aħna kollu sew. Viva, niprofa n-organizza da' xej bħalissa. Ġejtu l-ura Milan. Viva, u ġijara kom Eugenio, naturalment. Li l-ek ġijara. Insomma, tistenni għawx. Taljan impostur dak. Fal-bib. Ivi, għad niprofaw n-organizzaw da' xej, ma taf xin biex naqsmu x-xol. Ma sissa, fuq il-biss nqasam. U le, jena ċert li jek najdu l-omu ma jikkoperaw it-tfal. Ivi, għasku. U mela, spiċaw lek il-ġetor, Mela mux minnant Pippo għet iċempel. Ħriċtu tiħdu kafe. Proset. Ciao, Martes. Kudem birka. Ciao. Isma' Luċija, issa jien sankelmek taf mhux it-tifel lilek. Dar mingħajr mara mi dar xejn. Fimt? Ara issa tagħmel biex tiġi tagħti daqqatejt int ukoll, fimt? Jena se jaħdar il-meeting hawnhekk biex nippruvaw insibu sistema tajba. U rridu nsibuha illum. Issa għax għandi bżonn noħroġ. Għal dan il-għan jiena jgħad nissuġġerixxi illi naqsmu l-ġurnata f'numru ta' shifts biex bekk ix-xogħol jinqasam aħjar. Shifts? Mela aħna qegħdin f'xi fabrika nan. Tony, int out of order jgħad. Dan se jkun jissejjaħ proġett Operazzjoni Familja. U x-shift se jkunu maqsumin hekk ara. Mit-8 sal-ofsinar, mill-ofsinar sal-5, mill-5 sal-8 u mit-8 sal-10. L-ewwel shift mit-8 sal-ofsinar neħdu jien, naturalment ma nixi ngħidu. U mbagħad tidħol Marija fl-ofsinar, Ma jien nispiċċa xogħol fis-satejn għan. Ħanini, prova sib mezz biex tispiċċa qabel jew għamlu wara x'kien tiġi tajjeb, u mbagħad jidħol Tony mill-5 sa-8. Issa, allura Marija taħdem satejn qas minni. Aħjara li kiet patti ta' kemm qatt ma tagħmel xejn. Tony, insa jkollok lil papajja jnek ftemna. L-estenda xej waħda, jiena dak jien kun għaddi ġej mix-xogħol kun għajjem mejjet, u xwara ġurnata naħdem għall-familja U Victoria tieħu shift mit-8 sal-10. La għamek biex innamlu. Sib mezz biex tagħmlu qabel ħanini. Le, nan ma tistax. Għaliex? Dak il-ħin tkun qiegħda. Oh, jinti għal
tista ma laqas xejn. Mari, xaru kaza. Laqas il-parlament ma jagħmlu bħalkom intom. Oh, biex ġiviri, mux di. Dejjem u l-umma. Order. Jgħat nara li f'din il-kamra ma jistax isir bil. Tajjeb, jiena ħireġ. U jekk sakemm niġi lura intom ma tkunux wasaltu fi ftehim, in-nannu Lino se jagħmel strajk u se jitfakom kollha kemm intom fi kriżi. Ftehemna? Saħħa. Tfal. Kollu torfak ta' unek tara xieġri. Tiegħi, skużi, Stenna jiġi Tony. Allura, xrajt ma taħari. X'qed jagħmel in-nannu? Nannu, qed ibitter in-nisa. Oh, miskina n-nanna. Anzi, tal-lajf in-nannu. Iva, sajt in-namar. Rajt in-nannu ma waħda mara. Fejn? Taslima fuq il-front. Bil-qeda fuq bank. U l-ħin kollu jitbismu l-xurxin. Oh, miskina n-nanna. Il-ħin kollu tħares lejh u tagħmel l-wiva brasa. Oh, ma Valentine's Day ilu li għadda. X'għandu x'jaqsam Valentine's Day? Insomma, mill-jider se konna żewġ tiġijiet. Dam dam daram, dam dam daram. Mill-lider darna saret isa servizz sigrit ġdid. Mela kont qed tissemma papa. Ma teħdux pjaċirux. U xin il-konfu fadallu? Le, xej, konnet naraw jekk Marija tista' toqgħod bridesmaid. Jekk Victoria ix kbira biex toqgħod flower girl u jekk jiena nista' noqgħod pageboy. U għattix tami? Tazzja Martes, ovvjament. Jina Emma Kutaja, arfin tal-mo, arfin tal-mo, arfin tal-mo. Għandi pjaċir. Jil, sinjur, għandek ħarsa ta' raġel ħosbin. Għax tant għandix nagħmel bħalissa li ma nafx minn fejn se naqbad nibda. Polinzar. Għandi pjaċir, nista' nagħtikom f'xi ħaġa. Sinjur, inti kuntent fil-ħajja li qed tgħix? Ja, qed tagħmlu xi servej. Għanna dawn il-kodba, sinjur, li jispjegawlek kif il-kuntentizza tiġi mill-qawwa tal-arfin tal-moħ. Intom membri ta' xi reliġjon oħra? Aħna membri tax-xirka tal-alfin tal-moħ, sinjur. Il-mexxej tagħna jgħid. Skużani, sinjur, imma bħalissa ma tantx għandi ħin għall-komplikazzjonijiet jiena. Oh, le, sinjur, aħna maħniex qegħdin hawn biex nikkumplikawlek ħajtek, ħanurik
L-onestà hija l-aqwa arma li għandek. Kun onest u ħajtek ma tistax tkun komplikata. Viva, ma ħjar tmorru tarġaw tiġu darbohra taf, bħalissa komplikat bizzejiet jena. Inti qed tinkwita li xi komplikat. Ara, aqra dawn il-kutba u jirregolawlek moħħok. Iftakar li x-xogħol huwa mezz kif il-moħħ jiżvoga u jsib dak li qed tfittex. Mhux ix-xogħol ta' profit tafx, imma x-xogħol jibes. Ix-xogħol u l-istinkar ta' flus bla qis jiżviluppawlek ħażin moħħok u jibatuk fid-direzzjoni opposta tfittxija tal-verità. Viva, ma jek tinħaraq li ta' fuq il-borma bħalissa, minn iktar jkomplikaw li ruħom l-affarijiet. Għax ħajjitna hija tfittxija twila għal verità assoluta li din ġejja mill-arfin tal-poteri tal-moħħ. Inti kont taf li aħna nużaw anqas minn 15% tal-poteri ta' moħħna. Il-ġlied, il-mibeda, il-isfruttar u l-affarijiet negattivi kollha, dawk iġaluna ninsew id-doni kollha li nsabu f'moħħna. Issa mhux aħjar tmorru d-dar teħdoħsib il-familja qed milli ġejtu hawnhekk tħarbtu lili. Biżejjed għandi diżastri jien madwari, jimportek kieġobkom. Minn hawnhekk tidu tgħaddu, minn hawn. Ma jaqbillekx titlef l-arfin tal-moħħ. L-arfin tal-moħħ. L-arfin tal-moħħ. Jiġifieri telqet minn udine. Et suppost. Iva x'ġara. ħara xamilli. Ixfih? Mux sabiħ ġie? Ma mux moda bħalissa u ktibt lu ċar fin-nota il-bojo tal-jom u l-kuluri għal-jom. Ma qalli li ġi xaħattu ħawdu. Iwa kollos, sew, ma jisi li ma tgħidu xejn issa, eh? Marija, dak għax għadek ma rajtx tiegħi ta'. Illum għad tisir ħallu f'dejja, irrid insajr xaġa interessanti. Basta xi ħaġa mingħajr affarijiet eżotiċi. U le, x'żeb li ġibajt molli. Papa, x'inhi x-xirka tal-arfin tal-moħħ? Issa jien naf. Smajt bihom, dawk għatta spissjati li qed ifittxu l-verità billi jiftu moħħhom permezz ta' eżerċizzi li l-kap tagħhom biss jaf jagħmel. Għalfej spistjati. U għax kull wieħed minnhom irid jagħti parti mill-paga tiegħu lil kap biex inbena posta ta' posta u min-naħa l-oħra mistaġbin ġvillandu da nhar qatt ma ħadem. U insomma biex naqtaw l-istorja fil-qasir da darba kien mar l-Amerika fej hemmhekk min ma jħadimx iġib daw l-idejat strambi biex jivvinta reliġjon għalih u jsir miljonarju. Ġifieri daw kont tal-papa. U inti għalfej qed tistaqsi jgħid. Xew ktib tagħhom hawn? X'inhu ktib tagħhom? Dawni ma nagħmlux mod li tiegħek dar ktib. X'tiegħi tiegħi jiena x'nambih dak il-ktieb. Tiegħi mhux żgur. Tħarsux lejja jien qatt ma rajthom bajnejja. Iva naf. X'taf? Le, xej, kont qed naħseb bisin. Jiena qabadni l-ġoħ. Ser nagħmel sandwiches. Marija, trid tiġi miegħi? Ġemja. Victoria, ejja magħna. Le, thank you, m'għandix ġuħi. Victoria, ejja magħna nagħmlu sandwich. Ġara, dik xija mhux tal-li qed tiġġenni nannu, imma se daħlu fix-xirka tat-tiġdid tal-moħħ. Issa qed nifhem dak il-ktieb ita tulu. Ġifieri nannu daħal ta' setta tad-devil. U le, dawk sempliċement strambi. Mela ta' setta mhux nies ukoll. Dik ix-xieħa vera daret minn tagħna. Imma kontra l-papa? Ara, irridu naraw se nagħmlu. Dawk se jħodulu moħħhom. U kull ċenteżmu li għandu. Tony irridu nieħdu azzjoni. Imma se nagħmlu. Ara, daqshekk naħbulu. Irridu ngħidulu l-papa. Tajt. Issa, tlaqna. Papa, għanna bżonn ninkellmuk. Ħabat tajjeb li għedin hawn. Għaliex għandi bżonn ninkellimkom. Lilek ukoll, John. Jaqgħu, xi operazzjoni familja oħra, papa? Le, imma insomma. U għana gwitati, papa. Fuq xiex? Le, xej għax il-qattus ta' Sharon għandu marda u tista' tittieħed mill-bnedmin. Isma' għamlu li pjaċir meta nkun qiegħed inkellimkom għatuni ftit tal-attenzjoni, trid. Ara, intom bħali tafu li iż-żminijiet jinbidlu, l-ideat jinbidlu. Isma' da tistgħu tkunu kollha hawnhekk.
Smajtu? Tistaw kunu hawnhekk għadha, l-lider xi ħaġa importanti, eh? Iva. Laqwa li mandumux, għax jien għandha ħafna xogħol ekstra għand Peter. Le, sija kollox. Għalija kollox so, imma sejġi għada nan. Għada nishtiq il-laqqakom ma xaħat. Kollox sew. Iva tkellmu. Ma' min, pa? Għada taraw. Nishtiq li din insomma għada taraw. Kollox sew. Kollox sew, mela għada fis-sitta. Nkunu kollaw. Ti kollox sew ġon. Iva, mela, le, żgur. Sew. Xkurzi ta' abbas ninan. Tanta ħjar. Issa, sa nitla mur inkompli. Iva, iva. Allura, sen qattaw lejl ma xi ta' 60 sena li qiegħda fix-xirka tat-tiġdid tal-moħħ. Nis xi pjaċirha. Noqogħdu nagħmlu lejl nisimgħu titkellem kontra l-papa. Qatta li kużità, di kif daħħalta frasek. Mhux biex nintaqgħu magħha se jġibaw. Iva, tistgħu tajdu li x'inhu jiġri. Daqsxejn kwetati, papa. Għax nannu qed jiltaqa' ma' mara xieħa li qiegħda fix-xirka ta' tiġdid tal-moħħ. U papa, irid iġibaw biex tħawat lilna wkoll. U di kontra l-papa, papa. Iva, d-dar, qatt ma tista' ssib daqsxejn kwiet. Allura, dini t-tifla kbira ta'kom, din bidlula moħħa namlula palta għattusa. Għadzi mux palta għattusa namlula, imma palta zombi. Taw ma kienx daqshekk xi iżjed fuq tagħha. Mela, xaġek kara. So, this is the family Samut. And she must be the little one, aren't you? Victoria, what a beautiful name. Kem niftakar kont imur nieħu għandha when my husband, was in the army. Aj, ma taw ma kienx dak it-tip. Mela, xaġek kara. Dejn, għafamel Samut, idkom intaħun, minn taħt li għadkom xeba Pepe, idkom jaw tedon ne. Iva papa hija xi tagħmel da. X'inhu jagħmel? Qed jimita l-ħabiba tan-nannu. Le, dan assolutament mhuwiex sewwa Tony. U bis-serjetà kollha qed ngħidlek. U għejja pa, mux nitċajtaw qegħdin fuq kollox, li mux tax-xirka. Le, mhuwiex sewwa dan. L-ewwel nett jekk inannu għandu l-pjaċir laqqana ma' xi ħadd għandu kull dritt. Bit-tieni, jridu nittalmu naċċettaw l-opinjoni ta' ħadd ieħor, tkun xi tkun din l-opinjoni. Ma papa, allura aħna mhux bil-fors niċċajtaw irridu. Waj ma papa bħalissa mhux bil-fors. Qed inħossuna daqsxejn hekk. Ma, għax papa ti qatalina l-nannu jrid ilaqqana ma' dija u ma' Ix-xieħa. Anzjana l-inqas Tom. U tajt mus ninsa li nanna issa. Ej, fej sejr imblaskom dak li mxi triduh. Nannu jaf x'inhu jagħmel. Sempliċement hekk. Ek kif pa? Hekk. Għadek ma spjegajtinniex papa. Nannu għandu ħabiba, anzjana, tal-età tiegħu, daqshekk. U mamma jena ma rridux jittaqa ma nisanzjani teduf. Kulħadd hawn Isa, minn ara li kulħadd jitbissem issa ħafna. nippreżentalkom lil Ġin, il-familja tiegħi. Kemm qed neħu gost nintaqa' magħkom. Lino dejjem jgħidli fuq dil-familja, dejjem jirrakkontali l-istejjer fuqkom. Inti John, proset. U inti Tony, kemm neħu gost immur teatru Manuel, meta sa narak f'xi dram sabiħ. Di żgħira Victoria Satara. U din tidher brava ħafna, naf. L-arti hija l-aktar ħaġa importanti f'ħajtek.
Għandi 4 kwadri ġibtom il-Portugal irrid norjomlok. Imma issa għandi sorpriża għalikom. Qod bil-qeda, poġġu. Poġġu bil-qeda. Mela hawn. Dawn għalik, Tony. Modern One Act Plays of the World fihom 4 karattri veru interessanti. Victoria dawn għalik. Ktieb fuq il-mitoloġija ta' Bali u l-ikel lokali tagħhom. Maria. Għalik? Le, Maria, mux painting by numbers, imma treasures of the world. Jena neħu gost ħafna nagħti l-kodba x'dawk ma jispiċċaw qatt. U John, di għalik. Di xritta. Taddeb. Naf kemm ilek għal-waħda u dik speċjali ħafna, ġejja minn ħafna l-bot, minn kontinent ieħor, typing. Naf kemm kontilek għal-waħda. Kemm jena kuntenta li fl-aħħar intqajt mal-familja tal-Lino, għax imdaqqiet joħod li rasi, anzi ma joħux għalih meta ngħajjatlu Nannu Lino, għax in-Nannu Lino jħobbkom wis. Oh, kemm jena kuntenta li fl-aħħar intqajt mal-familja tal-Nannu Lino. U anzjana u tas-setta din ġina tfal. Imma nan, jiena ma waħda iżjed anzjana rajtek. Mami. U dan qed jgħidu għal xi waħda li rawk magħha fuq il-bank hemm ma riddut. Issa spjonaċ ukoll. Spjonaċ. Le għax sibna il-ktieb u ħsibna li din mara anzjana. Sibna nan li ħatħawad l moħħok u tawrek kontra l-papa. Issa qed nifhem. Qed tajdu għal dawk il-kodba tal-arfin tal-moħħux. Dak ġabuħ żewġ nisa mħawdin ma kellix ħin għalihom u tfajthom il-barra bil-pulit. Imma dik l-oħra ta' riddut dika mudieħom. Nan, aqta li kużita, please. Bħalissa, kemm għandek nisa f'ħajtek? Tony. Dika ta' riddut miskina. Dika semmat li għanna bżon kompanja di kaza u xtaqet tkellimni. Jena maċħadx li nkellimawx. Bisum bat indbaħt li zgur ma tiflaħx għall-istrapazz tal-familja sammut. Għajdinna nan kif int għajt maħħalġin. Għadniħu kafe u naqra l-gazzetta u kienet hemm qudiemi ma mar oħra aktar anzjana minna, kienu qed jieħdu kafe u ma wkoll. Wara li telqu nbaħt li ħallew il-basket warahom. Battu mort nipprova niġri nsibu. Il-ħaqta il-katedral qiegħda tipprova taqla minn post fejn kienet imsakkra bejn żewġ karozzi. Laqas kienet intebħet taf li kellha il-basket warajha, tant kemm kellha basktijiet. Tajtu u ringrazzjani. U għalti li tixtieq bħala rikompens toħodni niekol f'restorant. Ħalseti? Ovvjament, mhux ħalseti, mela jien. Mbagħad għadli biex niltaqgħu l-għada fis-sitta. Bisin għattila li kelli l-laqgħa tal-anzjani. Għati bid-bissima għat li tmur xej għat li minn inta anzjan. Nista' nħallikom tasbu kif ħassejtni dak il-ħin, meta mara bħal dik tgħidlek li m'intix anzjan. Ħassejtni tiela l-ġenna miġbut mill-kori kollha tal-anġli. Insomma, għamilna ħbieb u deċidejna li nibdew niltaqgħu. U bdejna niltaqgħu. Imma nan, inti ma traħħix naqra stramba li mara għadha żgħira u fuq tagħha bħalġi. Tiltaqa' ma' xieħ bħali, u x'dik kont U għajna taf li mhux hekk li tgħid. Iva naf li inti tinkweta ħafna għalija ħanini. Imma għandek tkun taf li ċerti affarijiet huma intimi, privati, mhux ta' min jiddiskutihom ma' ħadd. Ħlif forsi Allura nan, aħna meta sa narmaw is-siġra tal-miliet u l-presepju? u issa naraw, mhux ġib kollox mill-box room. Mhux aħjar narmaw il-Christmas tree l-ewwel dik tieħu iżjed xogħol.
Tajjeb, nibdew mis-siġra mela. Nistaw nibdaw issa mela? Murġibhom il-boxroom. Jinsa nħossib l-ranġa. Hello? Hi, Anti. Oh, pa, it's Martes. Jay. Hello? Hello, Martes. Għajja, tfrita xil-linja ma tanċi tajba, ta' għajli. Kif? Proset, għedin diċin Bolzano? Mela min jaf kemm Bart. Tamel il-borra u koll? Xi pjaċir. Lele kollu sew, aħna kullħat tajjeb għaw. Tajjeb. U ma Pippo kif insejra. Tajjeb, wiz, tajjeb. Isma, taħseb li tasal qabel il-miliet? Tajjeb, wiz. Fit-teġeja tafa ximmissjajnik ħafna hawnhekk. Isma, trid xi kelma ftit il-papa. Minuta waħda. Għalik, pa. Hi. Hello, ġibtilkom biċċa ċokolat. Thanks. ċawni, allura fej qiegħda tija? Ximkien la wara. Iva, su xaperon. Hello, li. Hello. Ximkien la wara. Emmek fost li zbaħ biċċa tal-Italja. Tajċ kemmi romantika kollha dajja rumentani. Min jaf kemm qed teħu gosti tija? Ġin, ara l-pittura tiegħi għax innandu ddeċida jwaħħala fl-aħħar. Proset, kemm ta' saħħa għandek daqqa vera b'saħħitha. U għanajlek ta' Marija minn dejjem kellha daqqa b'saħħitha anki meta kienet żgħira għax kienet foqqalek kull daqqa fuq tarek. Mhux eżattament, ċawni. Kemm taf id-dawru diskors meta jfettillek? U sajra Viktoria fejn qiegħda? Dik fikċina, dik l-aħjar waħda minn tisjir. Ejja nitlu naraw x'qed tagħmel. Ajjer ma tisilu sejja santimezzi jena u ġewuf! Viktoria, ritnejnek jien. Muru xieġrali ġini kollu xħazin, temmek iġili meta namel esperiment fuq l-esperimenti tijaj stess. U s-sara kem sejker gru, għax di kollu xħazin u joqdu jistennew, uff. Ejja nablu xaġoħra, malaj. Isma, maħniex li d-disturbaw il-xef, saħna? Le, xej, ħana dik x'namlu hija mmorru niklu xi ħaġa barra, immorru kollha flimkien u bat wara tistgħu tmorru fejn tridu. Paċi fil-jew xi disko. No, sabajare. Imma sena ftit, aħna ma kenniex nagħmlu il-presepju. U il-presepju għamlu ħada fadal ftit ta' żmien. Wara xi ħadd minnkom jgħid xi ħaġa lil Viktoria x'miskina ġija kollox ħażin. X'taħseb John, te? Ma ġara xejn, Viktoria, ruħi. Iva, morru. Morru, le, John, inti ġej ukoll, Da żguru dan ifisser li kollok tiġi bil-fors. Imorru mbidlu. Tajjeb, mela noħorġu kollha flimkien. Kollu sew mela niġi għamur il-bintel. ċempilta xa tħossok ftit homesick u. U sajlek wisq barra. All right, mur. Bye, good night, Auntie. Bye, ciao. Murajdila l-Anti Martes xiet jiġri għaw ġo. Mela diġà wasaltu kmieni? Iva, mojna paċi fil-ma tantx domna. Incredibly, ġew kmieni. Xejn mu kredibli, xjuħ barra u zzar ġewwa. Dila norqot jena, good night. Good night, dear. Good night and God bless. X'namlu John? Neħdu ħetta l-aħħar, eh? Lele, jena ma niflaħx għal-aktar pasgur. U wejja, John, hu ftit. U naqra zaħira mela. Jiena digestive, eh? Kollos sew. Xi darba misna morru l-kazino? Ma tanġ nuħu gost hemm jien? Lanqas jekk rilbħu 160,000 lira. Laqat marbaħna. Il-ristorant ħajarni mur l-Indja. Insomma, trid toqgħod attent f'ċerti pajjiżi il-mart u x'naf jien u U l-kors ta' injections u tagħmel insurance tajba. Bekk illum il-ġurnata trid ikollok insurance tajba għax kull imkien hemm il-perikolu. Intkom għandkom insurance le? ċinċin. Ċinċin. Viva. Viva. Jiena għabadni n-nas u tela. Jiena sejra wkoll. Le, titlaqx għax tela jien u għotaw nagħmel kumpanija lil John. Huwa jena qed iħossni għajjien ukoll ta'. U għejja ħallik mill-lejja, għanna l-mistenni. Anzi, ara, ħanamlilkom drink oħra. U lele pa ma tarax. Jiena li ma ngħidx le. U għejja tiġi tajli li ma tiflaħx għal drink oħra, jent, sa mux id-dar qiegħed tal-kwit. Kollos sew żewġ drinks mela. Imma għajli ftit, dak li kien indjan. Naħseb li huwa xi laxej diffiċli biex jissajru le. Aller, kemm ikollok l-ingredienti biss? U kemm ikollok paċenzja wkoll. Naturali. Hawn nara, għandkom id-drinks. Thank Anzi, you. Grazzi pa.
ħalli nitfalkom ftit mużika. Oh, le, memx għalfejn. Oh, John, irrilassja. Id qed taħdem wisq. Good night. Good night, Lane. Għandek il-papa vera bniedem interessanti. Għandu moħħu fresku modern. Kemmi sabiħa din il-mużika. Tħobb tisfenġi? Proset, il-papa jisraq il-mara tan-nannu. Jidru naqra friendly żejjed u. Mhux naqra. Proset issa. Isna Beverly Hills. Hey, Patrick, għallu, ħara, kollu sew Marko. Kif inta? Ara, hej, proset, tarmaw għal-milidġa. Norġu Marija lejla? Ok. Bis-serjetà? Għax il-bira ħidqajna kombinazzjoni, sal-lum niftermu. Bis-serjetà mela ħaniktib xi ħaġa fuq il-kompjuter. Patrick, jimporta ma tnisux il-kompjuter, għax għandi l-accounts lesti fuq. Tinkurtax, John, għax dan l-aħħar Patrick qed jagħti sebu fil-kumpanija. Għata li kurzita. X'jat tagħmel it-tifla tiegħek lil Patrick dala? Għandi idea għal-poeżija. Ukoll? Ma lissa sansiru artisti, kol kemm aħna. Għandna poeta. Duncan Psajla himself. Uwejja, papa. Marja taf tkun konvinċenti fejn trid ta' u bil-fors għamlitlu xi ħaġa lil Patriku biex f'daqqa waħda x'għamiltlu Marija. Mela, din hija d-diskett li trid tagħti l-awdituri. Hello! Hello! Il-mama tiegħi Stella. Il-mama tiegħek? Għatmat li għandek mamada sekrezzjuża. Ħadd ma staqsini? Dan il-ħabib tiegħi Marko, dak it-tifel tiegħu Patrick. It-tfal daw Hello! mhux vera. Il-mama Stella. It-tfal. Tony? Tony, kif inti Tony? Mhu ħelu. Marija? Marija. Patrick? U da? Patrick. Hello. U Zajra Victoria. Zajra. Kemm huma ħelwin. Neputijiet, mhux vera. Viva neputijiet tagħna dawk. Hello, goodbye, jena. Jena sejkollu. Sejjer. Goodbye. Inqala xi ħaġa? Baqala xejn, però xampilli. Viva, ġepillek, mela, le? Patrick għanna appuntamenta, għanna business dinner. Papa, baqa li l-ħallinja tal-poeżija. Patrick, ħallik mill-poezija u imxi. Ciao Marija, si. Lin, ċempilli. Viva. Ciao. Da xieġralu f'daqqa waħda. Ma nafx, qabatu tela daqqa. Allura, inti Lino, vera. Ħadd aktar minnu il-famuż Lino Sammut. Il-famuż nannu Lino Sammut. Kien miżewweġ lin-nanna. Allura papa, mhux aħjar nofrulhom drink il daw iż-żewġ rebib il-ġodda tagħna. Jew tagħkom. Tix immorru l-kazino. Jiddispjaċina qatt ma mort hemmhekk u ma naħsibx li huwa post li nħu gost immu. Dik qatt tajda John, darling. Kif allura inti Lino qatt ma labtu il-blackjack? Lejna l-poker nilab. Il-kazino. Le, tmur spiss inti, Oh, insomma, xi kultant immur mal-ħbib tiegħi. Ma tafx inti nqattaw lejlem wara kollox xanna mid-dinja Lino. Vera? Xanna mid-dinja. Mhux nqattaw daqsxejn tasbina. Allura John, darling, aħna l-lejla ġejna lesti biex imorru l-kazino u nixtiequ li tiġu magħna. X'se tixrob Stella? Jiena whisky jekk jogħġbok. Marija. Osfru tfal. Għal darba, John, darling, aħseb daqsxejn fik innifsek, ma tagħmilx ħażin u hekk taħseb fik innifsek tkun qed teħu ħsieb il-familja wkoll. John, nixorbu? Jien għandu laqqas ġib drink. Tajjeb, mela, nixorbu mingħajr tazzi. Bit-tazza vojta. Daqshekk nixorbu bis-saħħa tagħkom il-ħbieb ġodda tagħna. Għallejla sabiħa l-kol flimkien. Evviva! Evviva! Bondi. M'għandix dritt nibqa' salax jekk irrid. Bonġu Marko. Ma kellek ċempilli li. U għax tanġraw affarijiet daw l-aħħar 24 sija, laqqas naf. Rrid nkellmek personali.
Ara, inti kelmu kien trid, jħamu nagħmel kikra kafe qawwija forsi nqum. X'inqala Marko? Xaq kellibtek personali. Lanqas ċans inbiddel ma kelli. Il-biraħ ħriġna maġinu mal-mama tagħha Stella u domna barra flaxija. Mela ħriġtu l-erba flimkien. Ej, viva. Għata li kurzita, kemm ilek tafa l-Stella? Għaliex? U għaliex sawi ġibni lin? Bil-bira, għaliex? U għaliex inti kont taf li Stella u ġin kienu jgħixu għawdex? Allura bdaqsek. Ħanajlek iżjed. Stella kien mżewġa xi 4 darbiet. U binta ġin jem mżewġa xi 3 darbiet. U għajja, trid tiċċajta Marko. Taħseb li qed niċċajta li? Le, issa le. Ma Lorent kif taf? Għax għandi klient għawċi u Stella kienet ġennitu. U għalli di Stella kemm ġabitu fl-inkwiet. Sansitra ġalitu jipprova jitlaq minn għawdex biex jiġiex maħħaw fi flat. Veru li Stella tidher fuq ruħha. Ma jiena qatt ma kelli ħsieb ta' żwieġ m'għandi l-ebda ħsieb li nerġa' niżżewweġ. Tridu kikra kafe intom. Xedpa? Le, ma rix kafe. Forsi xi ħadd ieħor għandu bżonn jiżżewweġ. Ħallikom iż-żwieġ, u nsewa dal-inċident, Dana ġin kienet mżewġa 3 darbiet, u 3 darbiet id-divorzjat. Kienet mżewġa Portugiż, Brażiljan, l-aħħar wieħed Olandiż illi ħallija tajjeb. Mela għandha ħafna flus għalhekk tidher ġeneruża. Imma l-omm iktar sfortunata għax l-4 irġiel li żewġew kollha mietu. Kollha? Kollha. Kollha kemm huma. Imma lura kif mietu? Tiskanta, wieħed miet battak f'qalbu. Liħor waqa' minn fuq il-bejt u baqa' tal-post. It-tielet wieħed miet marda ġo Singapore għax kollha kienu stranieri ta' ħaġa skantament. Marda ma setgħux jisibu l-kaptu tagħha misterjożament qatt ma saru jafu biex kienet il-mewt. U t-tielet raba wieħed miet f'skiing holiday ġo l-Svizzera. Mela aħna konna qegħdin noħorġu ma. Ma nafx. Naf li daw żewġ nisa kif ngħidu għana very interesting. Interesting sabiħ, so kemm tispiċċa fil-qabar imma? X'sa nagħmlu John? Jien flus ma għandix hux. Ma possibbli li din Stella hija xi Lucrezia Borgia moderna? Isma' John, hemm ħajti fin-nofs taf. X'sa nagħmlu? L-ewwel qed tippruvax tidħol dat tip ta' basal u ddaħħal li fih. Saħallek minn dan irridu nsibu soluzzjoni. Sempliċi pa. Għajdulhom li ma tixtara l-inġin aktar bajnej dak kollox. Bonġu, kif aħna dal-għodu? Naħseb li domtu ma qomtux vera. Ivi għalix domna marqadna l-ura domna maqhum. Naturalment. Imma aħna omna kmieni biex nippreparaw l-ikel biex illum inqattaw ġurnata flimkien. Daqsekku mela kemm tabdu tilbsu u morru nixxemxu daqsxejn fix-xemx ta' Diċembru, Eli. Good morning, tiġi magħna wkoll? Jiena ġew sejjeraw. U lin djena li kara biex kun imbit prim illi ġib miegħi minn Franza u dana bħala turija ta' ħbiberija ta' bejnietna. Jiena jkolli nitlaq għandi appuntamentu ġaqqa. Marko, jekk trid tibqa' taf tista' dduq intu kol, Le, thank you. Saħallikom, skużawni. Sejjer. Ciao Marco. Lin, ta' karċattilkom. Saħħa. Dak kif qabadu tara. Ma nafx, qabatu tela. Forsi ma jħobbx jitħallat? Tajjeb Melara, aħna preparati ġin, inti kemm tieħu ħsieb l-ikel u jiena nieħu ħsieb ix-xorb tajjeb, però per karità lew nieħdu daqsxejn kafe. Lino kif tieħdu l-kafe inti? Bit-zokkor jew bit-sakarina? Tlieta zokkor. Tlieta zokkor ejja mmorru fil-kċina mmorru nippreparaw. Sa nagħmlu John. Ma nafx taf. Jien ninsab fil-periklu. Imma inti m'għandekx insurance, le? Le. U mela allura m'għandekx periklu. Mela llum irridu li tkun ġurnata memorabbli għalina l-koll. Xi tajdu, Mela se mmorru, Kemm ħadna gost u ma tinsix li nerġgħu nagħmluha żgur, U grazzi ħafna tal-kumpanija, Tinsewx nerġgħu nagħmluha, Bye. Għalla. L-islija. Sibt li mużet għaddi għaddi. Għadni ħaj. Għalla rwieħ.
Issa nistaw nistrieħu bi kwietna. Mhux hekk? Iva naf. Torti għaj. Ma tridu tifmu li jiena l-ġid kont qiegħed nagħmel. U inti taħseb li kien wert titnan tagħmel da kollu biex issib mara d-dedi? Din kif ġitek frasek int? Nan, kieku m'intix daqshekk ħelu. U miġnun kieku taf kemm jien irrabjat għalik? Kieku ma nafux kemm tħobbna nan. U allura jekk bżajtu minnhom. Għaliex ma qbattux u tfajthom il-barra mill-ewwel? Il għaliex qatt ma hemment illi ġinu Lukrez u Stella setgħu kienu xi Lukrezja Borġa. Wara kollox, ġin kienet kollox sew għalikom sakemm waslet omma? Le, pa. Din telfa, aċċetta. Allura x'ġara? Telfa? Inċedi. Meta niftakar kemm bżajna minħabba li rrid tiżżewwiġni jaqbadni d-daħ. Kull darba li bdiet ferra li daqsxejn inbit konna rak ix-xomma bħalli kieku rrid tajt jew forsi kun qed tibża li tifar li xi daqsxejn arseniku biex tivvalenak. U jiena rajta li Stella tilab biċ-ċurket meta kienet titferra l-imbit. Iva. Tajta għada se jaqbadni l-effett tal-arseniku. U ħaġa oħra pa. Meta t-tifel tiegħek ikun irid isib sieħba biex toħod l-ħsib il-familja. Kapaċi mur isib waħda hu. Iva. Ara, il-miliet għoddu magħna u Anti Martes dal-waqt sal-wadna ma minna xejn. U t-tfal hawn. Mela familja. Kif tasal Anti Martes nagħmlu festin żgħir. Imma sa dan it-tant inkomplu narmaw il-Christmas tree u proġett presepju. Ejja. Silent night. Minuta waħda. Ma tantx naħseb illi jaqbel li nkantaw di. Aħjar inkantaw ninu tal-miliet. Għax ma tantx jidher li sa jkun lejl ta' skiet. Mela tlaqna. Ninu tal-miliet. Omu tagħmel il-qaqil. Il-qaqil tal-qastanija. Santu rokku bil-tiġrija. Ninu tal-miliet.